Id-deċiżjoni tal-MEPA li tirrifjuta li jkompli għaddej tħammil għall-estensjoni f'terminal numru 1 tal-Port Ħieles kienet deskritta bħala bilanċ ġust bejn l-iżvilupp industrijali, l-ambjent u l-kwalità ta' ħajja. Iċ-Chairman tal-Kunsill Konsultattiva Nofsinhar ta' Malta, Deputat Silvio Parnis, innota b'sodisfazzjon id-deċiżjoni u qal li residenti fin-naħa t'isfel ta' Malta din hija aħbar tajba. Jaqbel miegħu is-Sindku ta' Birzebbuġa, Kevin Barun. Il-biraħ kellna lill-MEPA stess, uffiċjalment qelt lil Freeport intom kbirtu biżżejjed. Ġifieri naħseb illi residenti ma jistgħux inkunu iktar kuntenti illi fl-aħħar xi ħadd fehem illi aħna għaddejjin nuża l-kelma kważi, speċjalment min juqgħod dawk it-toroq ta' maġġempju Freeport li literalment ukoll għaddej minn martirju, xi ħaġa bħal di ovvjament ta' sodisfazzjon enormi. Parnis fakkar li f'temp ta' sentejn ir-residenti tan-nofsinhar tal-pajjiż esperjenzaw fost l-oħrajn l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa u żarmar tat-tankijiet tal-gass fil-Qajjenza. Fakkar ukoll kif Gvern Nazzjonalista fuq l-istess proġett tal-Port Ħieles kien wieħed li jagħti 800,000 euro f'kumpens iżda dawn qatt ma ngħataw. Silvio Parnis fakkar kif illum il-ġurnata naħa t'isfel ta' Malta se tgawdi mill-investiment tal-American University of Malta, il-Park Naturali Nazzjonali, il-proġett ta' Pjazza Antoine de Paul, ir-riġenerazzjoni ta' Wied Blandun u diversi proġetti infrastrutturali oħrajn.